Bħal kull sena l-għada tal-miliet issir l-istrina. Maratona ta' 12 sija fejn il-poplu Malti u Awċi ikun mistieden jagħmel id-donazzjonijiet tiegħu b'risq il-Malta Community Chest Fund Foundation. Bit-tema l-istrina din is-sena fidejk, matul din il-maratona diversi personalitajiet allegraw it-telespettaturi e kif libsu diversi kostumi filwaqt li kantaw jew żifnu ma' kanzunetti popolari b'risq din il-kawża ġusta. Dan apparti l-allegrija li qajmu matul il-ġurnata il-membri ta' Tikka Banda. L-istrina ta' din is-sena hija l-ewwel edizzjoni taħt il-patroċinju ta' George Vella bħala l-President ta' Malta. E kif matul din is-sena beda l-kariga tiegħu bħala President ta' Malta u għal Manet News xi jfissru għalih persuni fil-bżonn. L-għajnuna ta' hemm min ikollu bżonna taħt forum differenti, hemm min sfortunatament imħabba l-mart, hemm oħrajn każi soċjali li minkejja li hemm is-sistema soċjali f'pajjiżna b'xi mod jew ieħor jaqgħu dik li ngħidula barra mill-welfare net. Tajjeb jkollhom bżonn jinnaf familji forsi li sfrattaw ommijiet waħedhom mart li jiġi ma nkunux nafu il-talbiet deħli l-ħin kollu u nippruvaw li kista jkun nasu sal-aħħar tas-sena u jkun tfadlilna x'noħorġu mill-flus li jkunu nġabru matul l-istrina. Iżda fuq kollox appella biex iktar nies jgħinu lil dawk fil-bżonn. Wieħed jiftakar li din hija karità anonima. Kull min qed jagħti ma jafx dik il-karità dak il-flus għal min sejrin. U da s-sabiħ tagħha sfortunatament ġieli jkun għal min anke nafu jkun qrib tagħna. U għalhekk l-appell tiegħi huwa ejja nkunu ġenerużi, ħalli ikollna sodisfazzjon ngħidu aħna meta naraw każi ta' suċċess, ngħidu aħna għandna parti minn dak is-suċċess ta' dak il-każ. Il-President ta' Malta flimkien mas-Sinjura tiegħu għattaw il-ġurnata jirrispondu t-telefon fuq il-pledge line filwaqt li diversi persuni oħra kienu qed iwieġbu t-telefons li ma waqfux iċemplu. Fost dawk li kienu qed jirċievu l-offerti kien hemm tfal li kellhom bżonn l-għajnuna tal-istrina matul is-snin u li ħafna minnhom fiequ grazzi għall kura li rċivew. L-istrina bdiet f'nofsinhar u tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl fejn matul il-ġurnata Net Television xandar din il-maratona sabiex jinġabru fondi għal dawk l-aktar fil-bżonn.